L-2025 mis-senija tidħol fl-istorja bħala s-sena li fija ġew irreġistrati l-inqas każi ta' serq f'pajjiżna. Reat li storikament kien wieħed mill-aktar komuni, iżda li llum qed juri tnaqqis qawwi minkejja żieda fil-popolazzjoni u sena rekord għat-turiżmu. F'intervista fuq TVAM, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa qal kif 20 sena ilu Malta kienet tirreġistra aktar minn 11,000 rapport ta' serq fis-sena. Meta għandek dan it-tkabbir kollu, tkabbir tal-ekonomija, l-opportunità tal-reati jiżdiedu. Minkejja dan kollu dil-sena, il-possibilità hija li jkollna l-inqas rata ta' serq kemm ilhom jiġu reġistrati l-istatistika tar-reati f'pajjiżna. Il-Kummissarju tal-Pulizija kompla jispjega kif l-uniċi snin li raw livelli simili kienu l-2020 u l-2021 fi żmien il-pandemija, meta l-ajruport kien magħluq, it-turiżmu kien xott u żoni fejn normalment iseħħ il-pickpocketing kienu magħluqa. Iżda dawn ir-riżultati mhumiex kombinazzjoni. Bis-Sur Gaffa jispjega kif il-korp qed jaħdem fuq l-intelligence-led policing, mudell fejn l-informazzjoni tiġi analizzata u interpretata biex tintuża b'mod strateġiku. Allura tinħadmu l-kunċett ta' targeted policing, fej mhux sempliċement tibgħatil xi ħadd jagħmel ronda, dik ir-ronda tkun ronda bis-sens. Ibbażata fuq il-kunċett ta' hotspots, inti il-reati jsiru f'perjodi partikolari, fi żmien partikolari, u allura trid tiffoka fuq dawk il-postijiet f'dawk iż-żmiet partikolari. Eżempju ċar ta' dan kien is-sajf li għadda, meta permezz tal-pulizija fil-komunità, il-pulizija ffukat fuq żewġ reati staġjonali. Il-theft from beaches, is-serq mill-bajjiet u l-pickpocketing. Dawn huma żewġ reati li nafu li fis-sajf jisplodu. Imma għaliex ħdimna speċifikament fuqhom, dawn naqsu biktar minn 60% fl-4 xhur tas-sajf. Biex b'mod ġenerali reati f'pajjiżna qed jonqsu u l-pulizija tinvesti aktar fil-proattività, speċjalment f'dinja dejjem aktar virtwali fejn l-isfidi qed jinbidlu u l-enfasi titpoġġa fuq l-arfin u l-prevenzjoni. Dan kollu sostnut minn investiment fir-riżors uman. Dis-sena kellna net increase ta' membri fil-korp ta' iktar minn 160. Net increase, daw mhux daħlu u kellek oħrajn ħarġu, meta tagħmel il-plus u l-minus baqgħna 160 persuna aktar. Fl-aħħar jum tas-sena il-Kummissarju wassal ukoll messaġġ ċar ta' responsabilità, partikolarment dwar is-sigurtà fit-toroq. Sa Novembru ta' din is-sena żidna b'3 darbit aktar il-kontravenzjonijiet ta' sewqan eċċessiv. Allura jiena il-messaġġ tiegħi huwa wieħed jekk ħadd tixrob is-suqx, tajjeb illum għandna wkoll is-sustanzi illegali u l-pulizija tafas ukoll fuqhom ejja nkunu responsabbli lejn xulxin.